Halleluja! Gloria l-mulej. Halleluja, nil-għawkom eżiz aħwa għal il-serata tal-lejla ġewwa River of Love tu kif kenna hawnhekk service bomba u għalhekk qed nibdew daqsxejn tard iktar mis-soltu bħalissa imma segwu il-messaġġ li issa għandna għalikom lest mill-mulej li żgur ħajkun ta' barka għalikom u ħajnkoraġġikom. Ejna tolbu flimkien let us pray together. Misi qaddis ingrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Nirringrazzjawk Ġesu li inti ħaj. Nadu glorja u tifħir mulej qaddis. U grazzi li inti mulej qaddis int tassew ħaj fosna. Anka kif il-kelma tiegħek qed tiġi pritkata u mxandra, grazzi li inti tfejja il-morda, teħles l-imjasrin. Halleluja mulej qaddis. U ġib id-dawl tal-kelma qaddisa tiegħek fil-ħajjiet ta' dawk kollha jisimgħu f'isem Ġesu Kristu. Amen. Mor fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 9. Fil-ktib tal-Atti tal-Apostli, kapitlu 9, vers. Qabel ma ngħidilkom il-vers, għal dawk kollha li tissegwu l-lejla fuq YouTube, inħeġġitkom biex intom twerġgħu tkunu wawa ta' filgħodu. Fl-10 ta' filgħodu. Minħabba wkoll il-lejla mhux ħajkolli ċans nagħmel il-messaġġ kollu. Minħabba li diġà sar ħafna ħin. Imma nixtieq inkoraġġikom biex intom tkunu hawnhekk fostna. Eżaż aħwa, ħafna drabi jien intaqa' ma' bosta Kristjani u bosta aħwa mhux biss minn Malta. U għawdex, ma anke minn pajjiżi oħra madwar id-dinja fejn sifer jew nkella barranin li jiġu hawn. U waħda mill-affarijiet li ħafna Kristjani jgħidu, speċjalment dawk li huma midħla mal-Bibja, huwa li jixtiequ jaraw il-Knisja timxi bl-istess qawwa talla bħalma kienet timxi l-ewwel seklu, ħanidu l-ewwel seklu. Kemm minnkom tixtieq vera, tixtieq tara l-istess qawwa talla topera fil-ħajja tiegħek u fil-Knisja bħalma kienet topera fl-ewwel seklu. Amen. Huwa possibbli u nemmen infatti għal dik it-tip ta' Knisja Ġesu Kristu ġej. Amen. Halleluja. Il-lejla nixtieq nibda, forsi ħanibda sensiela ta' tagħlim fuq dan is-suġġett. Il-lejla nixtieq nibda nkellimkom biex nippreparakom għalhekk. Number 1, ħafna minna nemmnu u jiena nemmen li hemm ċans kbir u serju li jiena u inti naraw il-miġġa ta' Ġesu Kristu. Amen. Amen. L-ebda ġenerazzjoni bħalna qabilna ma kellhom l-istess claim. Qed ngħidulkom għaliex għax Ġesu qal dik il-ġenerazzjoni li tara ir-restawrazzjoni ta' Iżrael lura lejn pajjiżhom, dik il-ġenerazzjoni tara l-Messija. Dik hija jiena u int. Okay? Jiġifieri hemm ċans serju li jiena u inti naraw il-Kristu. Hemm ċans ukoll li ħafna li huma Kristjani mhumiex ħajmorru ma' Kristu. Imma jibqgħu hawn. Moħħok hemm. Dan il-messaġġ huwa għall-isqof, għall-Papa, għall-Assessin, għall-Patri tas-Sorijiet, għall-Pastors, għall-Leaders, għall-Elders, għad-Djakni, għall-Evangelisti, Profeti, Apostli u għal dak kollha li jsejħu u jsejħu l-isem tal-Alla f'isem Ġesu Kristu minn qalbhom verament. Jiġifieri għal kulħadd, speċjalment għall-Knisja, għall-poplu tal-Alla. Irrelevanti x'denominazzjoni jew ma liema denominazzjoni inti bħalissa tidentifika. L-importanti li tidentifika ma' Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Imma, fil-ktib ta' Mattew kapitlu 25, Ġesu jitkellem fuq parabola ta' 10 veġni. ħafna minnkom tafuha. U kemm il-darba tkellimna fuqha, ma bħalma tafu il-kelma tal-Alla hija inexhaustible. Ma nafx hekk teżisti dik il-kelma bil-Malti. Bil-Ingliż is inexhaustible. Inexhauribbli, all right. Inexhauribbli, thank you my brother. Halleluja. Grazzi tad-dizzjonarju bil-Malti. U bħalma tafu l-10 verġni kienu il-Kristjani kollha. L-10 li huma kienu jistennew il-Ġesu ġej, imma 5 biss jittieħdu. 5 jibqgħu hawn. Jiġifieri jekk naqblu dik il-parabola biss fuq dik biss nafu li nofs il-Knisja ħad ibqgħu. Nofs il-Knisja, ġifieri l-poplu tal-Alla, ħajibqa' hawn meta Kristu jiġi. U jien ma rridx nibqa' hawn. L-10 huma ħasbu li ħajtħlu.
make sure li tidħol. Fil-Ktieb tal-Apostli, kapitlu 9. Spiritu Santu kellem il-poplu tiegħek. Għati widna spirituali biex kollha li qed jisimgħu dan il-messaġġ, din il-kelma tinfidilhom qalbhom u jkunu parti mill-poplu li inti tipprepara li tiġi lura għalih u ddaħħalhom miegħek fit-tiġ tiegħek fl-ikla tal-ħaruf. Aħna nafu ħafna, ovvjament, meta aħna nitkellmu fuq il-qawwa tal-Alla, il-biċċa kbira tal-Kristjani b'mod assolut jaħsbu fuq il-qawwa tal-Ispiritu Santu, mirakli, fejqan, ħelsien. Nirringrazzja lill-Alla b'mod qalbi u b'ringrazzjament lill-mulej dil-Knisja mhix nieqsa xejn minnhom. Mhix nieqsa minnhom. Din hija Knisja soprannaturali. Din mhix Knisja bħal ħafna knisja oħra f'pajjiżna Malta u għawdex bla tlaqli qed ngħidilkom. Din hija Knisja soprannaturali intom tarawha minn nies inħellsu kważi kull ġimgħa demonji joħorġu, nies ifiqu kważi kull ġimgħa nies li jagħtu ħajthom il-Kristu kull ġimgħa. Ma hu l-ebda knisja oħra li jien naf biha f'Malta li jiġri hekk. Issa jekk hemm xi ħaġa, jekk hemm oħrajn glorja l-mulej, jalla jkun hemm mejjiet. Però waħda mill-affarijiet li tonqos drastikament u serjament fil-Knisja, ismawni, kull darba li ngħid Knisja qed nirreferi għal poplu tal-Alla across the board, jiġifieri mhux għal dil Knisja, jew għal Knisja Kattolika, jew Protestanti, għal Knisja, l-Ekklesija, il-poplu tal-Alla. Okay? Issa jiena nifhem li hemm ħafna li jmorru ġobbinja ta' Knisja li għadhom mhumiex Knisja. Imma waħda mill-karatteristiċi li tonqos fil-poplu tal-Alla l-Knisja hija dak li sejjaħ il-biża' tal-Alla. Il-biża' tal-Alla. Kulħadd jgħid il-biża' tal-Alla. Titlaqx għalissa mhux qed nitkellem li inti tkun imwerwer minn Alla. The fear of the Lord. Issa ngħidilkom xi tfisser biblikament. Fl-Atti tal-Apostli kapitlu 9 vers, ħanibda minn vers 31. Il-Knisja liema waħda. Il-poplu tal-Alla. Kienet fis-slim fil-Ludija, ġifieri kienu jgawdu waslu fejn jibdew jgawdu l-paċi. Kienet fis-slim fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber, dat jista' jgħid għal-River of Love. River of Love dejjem jikber. U xejn u ħadd l-ebda infern, l-ebda demonju qatt ma ħajwaqqafha. Xejn, qatt. Qatt. Ippruvaw ħafna u għal xejn u jistgħu jippruvaw sa jkunu blu f'wiċċhom. Mhuwiex ħajrna xilhom. Xejn, zero. Nada. Give up. Totally. Isimgħu. Il-Knisja kienet fis-slim fil-Ludija, fil-Galilja u fis-Samarja kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l-qudiem. Moħħkom hawn. Bil-biża' tal-mulej. Bil-biża' tal-mulej. U tiżdied fil-qatt bl-għajnuna tal-Ispiritu Santu. Matul iż-żminijiet, forsi ġud minnkom li għadkom żgħar fil-mulej, li għadkom fil-bidu fil-mixja tagħkom fi Kristu, m'intomx ħadd tifhmu 100% imma ħandikom daqsxejn storja. Jisi, matul iż-żminijiet il-Knisja għaddiet minn ħafna tibdil. Qed titkellem għal darb'oħra għall-Knisja ġenerali. Għaddiet minn żmien tal-Medjoevo. Għaddiet minn żmien fejn il-Knisja totalment tilfet il-Kristu. Totalment, anzi,
tagħtu daqqa il-barra. Dejjem kien hemm il-fdal, dejjem kien hemm fdal ta' poplu tal-Alla. Ma waħda mill-affarijiet li l-Knisja għaddiet minnhom, meta ngħid Knisja għal darb'oħra Kattolika, Protestanta, Evanġelika, għaddiet minn żmien fejn dak li jsejjaħ legaliżmu. Tifhmu xi tfisser legaliżmu? Jiġifieri li Knisja ta' regoli, Knisja ta' li ta' ħakba ta' biża, Knisja ta' li jekk tagħmel make-up dnub tmur l-infern, jekk ma tattix wiċċek u tatti rasek u tatti ġismek kollu m'intix qaddisa. Knisja li jekk inti forsi jekk inti tmur tikol restorant dak huwa tad-demonju, jekk inti tara television dak tad-demonju. Allura Knisja li kienet fgata. Legalizmu. Għaw knejjes fid-dinja li jekk assista jkollok karozza, xi jkollok karozza dnub. Jekk xi darba jagħtuk waħda u taħseb dnub tija lili, jiena ma nħossx dnub. Halleluja. Neħilsek mill-ħakma tal-karozza. Bis-seta ngħidilkom għaw Kristjani bis-seta fid-dinja fejn jemmnu laqqas jista' jkollok karozza, laqqas jista' jkollok televiżjoni. Laqqas jista' pereżempju tuża dawl. Bis-seta ngħidlek laqqas tista' tuża washing machine għax hija tad-dinja. Bis-seta ngħidlek dak huwa legaliżmu sfrenat u m'għandu xi assolutament x'jaqsam ma' Kristu u l-Knisja u s-saltna tiegħu. Dak huwa legaliżmu li joħnoq l-Ispiritu Santu u l-qawwa tal-Alla. Infatti din it-tip ta' Knisja hija mejta. Imma hemm ħafna regoli magħmula mill-bniedem. Però isma'wni moħħkom xejn issa. Madwar in-1900s, ġifieri fil-bidu jew ftit qabel tal-1900 sena, ġifieri qed nitkellmu qisu 150 sena l-iktar rejja ngħidu hekk. Għajna du 200 sena. Beda dieħel il-messaġġ jew beda jinstema' dejjem kien fil-Bibja, il-messaġġ tal-grazzja u li Alla jħobbok. U li Alla jixtieqlek il-ġid u jixtieqlek ibirkek. U li Alla mhux kontra tiegħek u li Alla jixtieq ibirkek. Dak kollu vera. Però mbagħad mal-moviment, ma' dan l-istess moviment, peress li ħarġu minn estremizmu legaliżmu, marru fl-estremizmu ieħor. Lej fejn issa l-Kristjani poġġuti, Alla jħobbni xorta. Nieħdu droga minn filosofija, Alla jħobbni xorta hi. Jiena mpejjeb u jisni ġumnija, Alla jħobbni kif jien. Jiena niġri man nisa u mal-irġiel, Alla jifimni. Dak huwa mhux Kristjaniżmu għan-nies. Dak huwa issa liberalizmu. Li d-Knisja Kattolika maħkuma minnu. Hemm nies li jħobbu l-Alla fil-Knisja Kattolika li ma jappoġġjawx dan. Ma b'mod ġenerali, Knisja Kattolika ġiet maħkuma minnu. Il-Knisja Protestanta, b'mod ġenerali, maħkuma minnu. Għandek knejjes evanġeliċi li huma maħkuma minn liberalizmu. Tagħmel x'tagħmel, Alla jħobbok xorta waħda. Tifhem? Għalhekk issa hawnhekk ħanġib xi aħwa Kristjani nervużi. Moħħkom hawn. Ħanejddi biss. Jekk please tħallix toffendik tħallix il-kelma tal-Alla u l-messaġġ ta' qdusija u l-messaġġ tal-biża tal-Alla joffendik. Għaliex Kristjani li jimtlew bit-tatu once li jien Kristjan mhux qabel, infakrek li ma Ġesu qed timita. Issa jekk kaffixta u sirt qisek ma nafx il-Vatikan bil-xejdu dik. Is-Sistine Chapel mbagħad nitkellmu naqa' ras imbras. Ma redekx li inti taħseb li inti kundannat jew kundannata imma f'dik l-erja żgur immissjajta għax Kristu ma jindika bl-ebda mod li għandek tagħmel dan. Infakrek biss li ġismek huwa mhux tiegħek. Tittieħu l-permess minn għandu.
U jekk tiġi tgħid li Ġesu qal li għamel it-tatu, titissibili bl-iskrittura. Inħobbok xorta, ħadd ma ħajkeċċik mill-Knisja u jekk inti tara fil-verità tibżax, m'intix ħadd titkeċċa mill-ġenna lanqas. Però tattoo is about you. It's not about him. You want to exploit yourself, not God in you. Issa if you've done it, fatta la zorba. Pero terġax. Ħani għafem. Għandi opinjoni b'saħħitha fuq dak is-suġġett, xi darba nagħmlulkom. Apparti li hemm ukoll periklu ta' affarijiet diaboliċi, mhux dejjem imma jeżistu. Mela issa morna f'legalizmu estrem u għandna knisja issa karnali u Kristjani jġibu ruxma ta' demoni magħhom fil-knisja. Ftakar issa li Ġesu ġej għall-knisja mimlija qawwa, però mimlija qdusija. Aħna ma rridux nixħdu l-qawwa bħalma fit-tieni Timotju 3:5 tgħidlek. Xi wħud jagħmluha reliġjużi, imma ċaħdu l-qawwa talla ma jkollok xejn taqsam magħhom. Mura qara x'tgħid l-Iskrittura. Però wkoll tgħidlek ma jkollok xejn taqsam ma' dawk li jgħidu jien Kristjan. Imma Alla jħobbni kif jien poġġut, fornikatur, giddib, nisraq it-taxxi u nisraq il-vatt u Alla jfemni. Nies li taw ruħhom għall-idnub u m'hemmx l-ebda sens ta' biża' Alla u ndiema Alla wkoll dawk it-tip ta' nies jgħidlek ma tistax tikol magħhom. Għasek tieħdu tew gawej, xorta ma tistax. L-ewwel Korinti Kapitlu 5. Allura fejna il-verità? Għaw biċċa verità u il-verità hija dejjem fin-nofs. Amen? Allura, jekk aħna u inti rridu nimxu fil-qawwa vera ġenwina, irridu nitalmu nimxu bil-qawwa biblika. Qawwa biblika. Jiġifieri li jiena naraf li l-sejħa tiegħi bħala Kristjan hija li nimxi fil-biża' tal-mulej. Issa, meta jiena kont għadni reliġjuż, lil Alla ma kontx nafu, ma kellix relazzjoni miegħu u kont nibża' minnu. Mhux kelli l-biża' tiegħu hemm differenza. Kont nibża' minnu. U kont nibża' mill-infern u sallum għadni nibża' mill-infern. Għaw xi ħadd ma jibżax mill-infern? It's a good thing li tibża mill-infern. Amen, m'hemm xejn li ma fiħx tibża. Nista' nassugurak li m'hemmx pornografija, m'hemmx orgies, m'hemmx parties, m'hemmx nies li jiskru, m'hemmx films, jagħmlu xi films jew xi teatrini, hemm turment kontinwu bla waqfien u bla tama. Biex għal dawk li jgħidulek jiena ħammur hemm ta' għax hemmhekk tgħix kemm hemm sess ħanoqgħod nagħmel iżgħid. Għax hemmhekk hemm l-orgies ma laħamur hemm. U jekk tkun inti tkun kemm tiġi mtaqqab minn filgħodu filgħaxija f'kull toqba li għandek f'ġismek. Le, ta' ma taġobniex issa. U għata attent qalbi tiegħi. By the way, minn demoni, mhux minn xi waħda fiha ġisem. Minn demoni. Ibża mill-infern. Anyway, Alleluja. X'inhuwa l-biża' tal-mulej? Xi wħud jaħsbu li l-biża' tal-lejha xi ħaġa tat-Testament il-qadim. Għandna kif orejtkom fit-Testament il-ġdid li l-Knisja tal-la kibret vera għax imxiet fil-biża' tal-Alla. U għax kellhom il-biża' tal-Alla, kienu jesperjenzaw il-qawwa vera tal-Alla. U għax kellhom il-qawwa tal-Alla, id-dinja kollha ħallithom bi kwiet.
dik l-iskrittura tgħidlek il-Knisja kienet fil-paċi ma' kull imkien. M'għandix dubju li kien hemm il-persekuzzjoni, imma Alla kien jiftaħ bibien għalihom li l-ebda President u Gvernu, l-ebda Prim Ministru jew militar seta' jwaqqafhom. Għax Alla jekk Alla huwa miegħek, ma tagħmilx differenza min jiġi kontra tiegħek. Amen? U fl-Atti tal-Apostli kapitlu 4 tgħidlek anzi, in-nies kienu jibżgħu jixxierku magħhom. Jekk ma tagħmilx deċiżjoni ħanaqbeż dal-kamp. In between taqlaħħa minn żewġ naħa. Amen għwa. Morru fi ktib ta' Esodu. Ejdlu Spiritu Santu. Kellimni. Għatini revelazzjoni. Int qed tippreparani mulej biex inkun fost dawk li jiġu maħtufa minn Ġesu Kristu biex nidħlu fit-tix tal-ħaruf. Fi ktib ta' Esodu 20 li hemm miktuba wkoll fihom il-famużi 10 kmandamenti li bil-verità mingħajr ma nawweġ il-verità ma b'dispjaċir ngħid li r-reliġjon ta' Ruma bidlitu, 5 wieħed neħħietu, verse 5 propjer ngħidlek. It-tieni wieħed neħħietu li tagħmilx bijat minn quxa ta' dak li hemm fis-sema taħt l-art taħt fuq l-art taħt l-art tmilx quddiem Alla bda dirahom xi ġena l-ajjur l-impatt il-ħażen tal-tielet u r-raba' ġenerazzjoni dik neħħietu. Raba wieħed bidlitu, ftakar fihom is-sebtu qazzu, dak bidlitu, għamlitu żomm il-festi kmandati, u mbagħad l-10 wieħed qasmitu biex jibqgħu 10 xorta. Jekk tħobb il-verità, dik hija l-verità. Però apparti minn hekk. Ħanibdew issa naqraw minn vers 20. Dak kien hemm Mosè, għax ix-xena kienet Mosè mar quddiem Alla fuq il-muntanja, ismawha, u l-muntanja kienet taqbad bin-nar u tiddaħħan. Qed iddaħħan bin-nar u l-art titriqat. Ir-reaction tal-poplu taf x'kienet? Max biża! Tista' tifhem naħseb xi nara. Imma reaction ta' Mosè ma kienx hekk. That's normal for me. Araw vers 20. U Mosè qal lill-poplu, la tibżawx. X'inhi? Intu rajdi jew. Inti kemm il-darba tarahom f'ħajtek xi muntanja titriet u nar ħireġ minn ġo fiha u tgħidli ma nibżax. Mosè għallhom la tibżawx f'dik iċ-ċirkustanza. Għaliex Alla biex iġarrabkom biex jiġifieri jarbilkom. Biex il-biża tiegħu ikun dejjem qudiemkom ħalli moħħkom hawn ma tidinbux. Smajta di? Alla ġi biex intkom ikolkom il-biża tiegħu. Mhux titwerru minnu da li veri, ikolkom il-biża tiegħu. Ħalli l-biża tiegħu tgħinkom ma tidinbux. Sena ftit, mela l-poplu tal-Alla beża. Għaliex Mosè ma beżax? Mhux bniedem bħalhom? Ħanilkom għaliex. Għax il-bniedem li jgħix fid-dnub jibża jersaq lejn Alla. Il-bniedem li għandu intimità mal-Alla ma jibżax jersaq lejn il-mulej. Id-dnub ibedek minn Alla, jew Alla ibedek minn dnub. Il-bniedem li għandu intimità mal-Alla u jħobb l-Alla ma jibżax jidħol fil-preżenza tal-Alla. Imma l-bniedem li jrid jgħix fid-dnub leħi ma niġix hemm ta' mela x'biża. Mhix tibża.
Min Alla, inti taf xi darba tidda quddiemu? Joġbok u ma joġbokx, tibża ma tiġbad tidda quddiemu, da? Allura id-dnub mhux fid-dinja ta' fil-Kristjani. Tgħid int ma tidnibx. Ma ngħixx fid-dnub. Ma nagħtix ħajti għad-dnub u sissa bil-grazzja talla m'hemm l-ebda dnub jikkontrolla li ħajti. Xi kultant nagħmel paprata bħalek, iva. Sewwa, imma l-ebda dnub ma jaħkimni. Sissa u m'għandix qed nippjana li jkun hemm xi wieħed minnhom jaħkimni. Amen? Allura jekk jien niżbalja bħala Alla missieri u jiena ibnu, ma nibżax minn Alla. Jiġifieri ma nitwerwirx minn Alla. Ma nżomx il-bot minnu għax Alla ħajaqtilna ħajġudikani jitfallna. La. Jiena ibnu dak missieri. Jekk jien żbaljat jiena immur qudiem il-mulej mal-ewwel nillu mulej żbaljat, għamil paprata, sorry. It's okay, son. You know I love you. Aħfillek. Ma l-bnidem li m'għandux qalbu għal Alla, mhux tal-li ma jarsaqx lejn Alla, tal-li jkompli jiġġustifika d-dnub. Mhux kulħadd hekk jagħmel. Mela xi tfisser li jiena u inti nimxu fil-biża' tal-Alla. Number 1, tiftakru intom meta Adam u Eva li kienu jagħmru jgħix kontinwament fil-preżenza tal-Alla? X'ġara meta dineb Ada? Beża. Qabel ma dineb kien jimxi fil-biża' tal-Alla. Meta dineb beda jibża minn dak li xi darba kellu xirka miegħu, id-dnub ibedek mill-mulej. L-imħabba u l-biża' tiegħek lejn Alla ibedek mid-dnub. You either fear God and hate sin, or you love sin and you're terrified of God. Il-kelma il-biża' tal-mulej tfisser li jiena għandi rispett lejh. Nirrispettah. Bl-Ingliż, to venerate, nivveneraħ. To venerate him. Admire him, li jiena nammiraħ. Is-serħilu li bil-Malti aħna xikol ngħidu kemm nammirak, brother. Imma tfisser hekk, tfisser li inti tammira għandek ammirazzjoni lejn Alla. Bl-Ingliż, to highly esteem him. Li żommu fi stima għolja. Hawnhekk għaliex ħafna Kristjani huma fid-dnub. Mhux jidimbu biss fid-dnub. X'm'għandhom stima għolja lejn Alla? Se ngħidilkom fejn. To stand in awe of him. Li inti li dejjem tħares lejh bil-għaġeb. Li meta inti vera għandek il-biża' tiegħu kollox għalik. Meta inti vera għandek il-biża' tal-Alla moħħu ma'. Hawnhekk issa ħanamalgama xi ħaġa li jiena qatt ma rajta qabel u qatt ma smajta prittkata. Meta timxi fil-biża' tal-Alla, tkun qed timxi f'fidi vera. Fidi u l-biża' tal-Alla kif imorru flimkien. Lut kapitlu 11. Il-kapitlu popolari tal-fidi, morru hemm. Meta jiena nimxi fil-biża' tal-Alla vera, jiena qed nimxi fidi vera. Issa, Spiritu Santu għejni. Lut, ħanibda naqraw minn vers 4. Kien permezz tal-għotħiet li Abel offra lill-Alla sagrifiċċju aħjar minn ta' Kain. Hawnhekk jgħidilna li l-fidi ta' Abel offrit sagrifiċċju aħjar
minn ta' Kajin. Ma fit-testament il-qadim, ma tmur taqra, tara li l-biża tal-Alla, il-biża li kellu lejn Alla, offrilu sagrifiċċju aħjar. Għax kellu l-biża tal-Alla. Sagrifiċċju li bis-saħħa tiegħu kiseb xhieda li hu kien ġust, raġel ġust, u Alla taħ xhieda tal-għotjiet tiegħu u b'dik il-fidi hu għadu jissamma leħnuat li miet. Vers 5. Kien minħabba l-fidi tiegħu li Enok, ittieħed minn fostna hekk li hu l-mewt ma narajiex. Ma nstabx iżjed għax Alla kien ħadu. Enok kien jimxi fil-biża tal-Alla. Ġenesi 5. Lallu ballu men. Di qatt ma rajta. Li timxi fil-biża tal-Alla tfisser li timxi vera fil-fidi li toġob il-Alla. Għax Alla ħadu tassew qabel ma tieħed kien kiseb xhieda li hu kien oġġob lill-Alla. Vers 6. Mingħajr il-fidi ma jistax ikun li wieħed joġob il-Alla. Għax kull min jersaq lejn Alla jeħtieġ li jemmen li Alla jeżisti, jew kella li Alla hu, u li hu jagħti l-ħlas xieraq lil dawk li jfittxuh. Vers 7 ara ġejja. Kien minħabba l-fidi tiegħu li Noe, marraf minn Alla dwar ħwejjeġ li kien għadhom ma jidrux. Mimli bil-biża tal-Alla qaddisa, x'inhi di? Daqqiet fil-kapitlu tal-Fejdi. Mimli bil-biża tal-Alla qaddisa bena arka biex isalva l-familja tiegħu u b'dik il-fidi. Wow! Ikkundanna d-dinja u sar werriet tal-ġustizzja li tinkiseb bis-saħħa tal-fidi. Imma hawnhekk x'qed jgħid Pawlo l-Awtur l-Ispiritu Santu li temmen l-Alla, temmen il-kelma tiegħu tfisser li inti timxi fil-biża tiegħu. Xi tfisser li jiena nimxi bil-fidi u bil-biża tal-Alla fl-istess ħin? Għaliex il-bniedem li jimxi fil-fidi għamel deċiżjoni f'qalbu, moħħkom hawn, li jgħid li Alla għala tini tox tgħid li ara in-noti taħdejha, tox tgħid li għax dik mhux Allu, tox tgħid li għax dik il għadda. Brander reċenti xi ħadd qalli saqsejt il xi ħadd li jgħallem il-Bibja. U saqsejtu fuq partikolari fuq passaġġ li Ġesu wieħed li d-disċipli suppost jimxu fil-qawwa d'Alla. U dan il-proxmu għallu dak mux għallum ta' għallu inti rajta notament li jem taħt u ħawadlu l-pedamenti. Mbagħad kellem lili u jnetlu ħanejdlek li kieku dak il-passaġġ ma jeżistix, xorta ma jinbidel xejn fil-fidi tiegħi. Għax dak il-passaġġ jeżistu turrun oħra bħalu. Dak mhux l-unika passaġġ. ċertu nies moħħkom hawn li minn għalihom qed jimxu fil-biża tal-Alla, taf xi qed jimxu f'arroganza. ċertu nies li jgħidu aħna nemmnu fil-qdusija, mhux veru jemmnu fil-qdusija, mhux veru jimxu fil-qdusija, jimxu f'arroganza tagħhom għax jaħsbu li huma aktar bravi minn dak li Alla qal. Il-bniedem vera tal-fidi taf xi jgħid ġo qalbu ma tagħmilx differenza x'qal il-professur, x'jgħid il-gvern, x'jgħid l-oppożizzjoni, x'jgħid Brussell, x'jgħid ix-xjenza. Jien il-kelma tal-Alla inżomma fuq stima ħafnola minn kwalinkwa opinjoni ta' kull bniedem għalhekk nista' nimxi bil-fidi għax il-kelma tal-Alla ma titbiddel qatt u għal ħadd. Allura once li nagħmelek f'qalbi, Alla jgħid int oġobtni għax inti għandek il-biża tiegħi ma jimpurtakx taħseb ħadd ieħor anke jekk inti lest tkun mhux popolari, minti jemmint il-kelma tiegħi dik u rejtni li int għandek il-biża tal-Alla. Qed tifhmuha wassa? Halleluja. Grazzi mulej. Meta jiena u inti moħħkom hawn Kristjani. Taf għaliex ħafna Kristjani ma jmorrux il-Knisja?
U jidu jina għanni nemmen taf Ġesu. U le jina naħob naqra l-Bibja. U ma nitlefx program u minn tijak. Grazzi. Imma bli xorta, minn tix taġob il-Alla. U probably nisnajlek fuq bil-Bibja zgur minn tix taġbu. Għalix, għax inti ma żomx fi stima xej Alla fil-kelma. Il-bnidem li jimxi fil-biża Alla, il-kelma Alla hija l-awtorità għalih. Għaxi ma nistax ngħid Alla nemmen f'Alla, imma din, imma dan, imma di le ta' ma. Sena ftit, il-kelma imma tfisser li din ma nemminix għax l-opinjoni tiegħi iktar importanti. X'naħseb jien iktar importanti. In-nies Kristjani li hemm l-eluf minnhom hemm wara dak l-iskrin li intom qatt ma tiġu l-fellowship u xi darba kontu tiġu ma tidux tiġu tara jew knisja fejn Alla sejħalkom. Taf għaliex? X'inti m'għandekx il-biża' Alla? X'taħseb int? Taħseb li huwa aktar importanti minn x'qal Alla? Għalhekk. U Alla taf xi sejħlek? Diżobbedjenti. Ma nitaxxaqx fik. Għax inti mort lura mill-fidi ma bqajx timxi fil-biża' tiegħi. My God. Qed tifhmu issa kif nofs il-Knisja ħad tibqa' lura? Imma jiena kont naqra l-Bibja mulej. U żgur, u tobdi li trid. Li jfettellek jien. Imma jiena ma kontx imur il-fellowship għax dak jgħajjat wisq. Jiena qatt ma jitlek mur il-fellowship u qatt ma saqsejtek x'taħseb fuqha. U qatt ma saqsejtek għall-opinjoni. Obdi. Il-moment li tobdi, għalajlek jien nitaxxaq fik. Int taċċevolani dik il-fidi li taġobni, dik il-fidi li jiena nippremja. Wow! Meta jiena u inti sirna Kristjani, ta' vera, taf x'inti x'għamilt? ċħat li l-ek nifsek? X'taħseb int? X'jidillek int? L-opinjoni tiegħek? Imma ħafna jimxu wara Kristu. Min għalihom qed jimxu wara Kristu da? X'taħseb int? X'jidillek int? X'inhi l-opinjoni tiegħek? Meta jidillek int? Wala jgħidlek int arroganti. Int mimli gburija. Għax inti elevajt x'taħseb int fuq dak li ngħid jien. U dik il-fidi ma taġobniex. Qed tifhmu issa għaliex aħna we say if the Bible says it, I believe it, that settles it. There is no but. There is no if. There is God says it, yes sir. ħajkun minni. Skont kelmtek. Ma tagħmilx sens, imma ħajkun minni, skont kemtek. Ma nħossiex, imma ħajkun minni, skont kemtek. Ma tantx naqbel, ħajkun minni mulejma, skont kemtek. Wow. Jekk intom kollha li tiġu hawn parti minn del-familja River of Love, sew dawk preżenti u sew dawk fuq il-YouTube u sew dawk li suppost idinaw imma x'ma bajtux tibġu bil-biża' Alla ma tidux tiġu issa. Jisi il-mokkama, il-binem li jibqa' offendu ta' ġi offendu b'xi ħaġa, apparti li huwa karnali għadu baby, imma x'jaħseb hu, jaħseb li huwa aktar importanti minn dak li qal Alla. Simple as that. Kemm minnkom taħsbu li dak li taħseb int, x'jidillek int u l-opinjoni tiegħek iktar importanti minn Alla. U għal idej. Ħadd molla idej, għax ovvjament biex ħadd allura naħseb. Imma taf li jekk inti għadha qed tagħmel li trid int. X'in trid int? Kif trid int? Alla meta xaqx fik volja tgħid li int Kristjan? U int ħatibqa' lura?
u m'intix ħad tidħol? X'ma timxix fil-biża' tal-Alla? U Alla jarak gburi bik innifsek għax l-anti taħseb l-opinjoni tiegħek iktar importanti mill qal. Int gburi. U l-bniedem gburi qatt ma jista' joġob il-Alla. Meta jiena sirt Kristjan u int Kristjan, ma int suppost qed ċaw x'naħseb jien, x'jidher li jien, l-opinjoni tiegħi. Bye. Għax inti suppost dak x'ħadtu kollu. Kull min irid jiġi warajja jgħid il-mulej, ħajjiġ ħad lilu nnifsu. Dak ifisser x'taħseb int, x'jidhirlek inti u kif jgħaddilek. U tgħid yes, Lord. Dawk biss jidħlu fis-saltna ta' smewwien. Dik il-Knisja li timxi fil-qawwa tal-Alla. Dik hija l-Knisja li ma tibżax mill-qawwiet tal-infern. Dik il-Knisja li Kristu kellu f'moħħu meta qallu lil Petru lid-dixxipli li s-sisin tal-infern ma jistgħux jelbuk. Għaliex? Għax il-bniedem li sottometta lilu nnifsu lejn Alla għandu kull seta li għaf kull demonju u kull demonju jkollu jaħrab minnu. Halleluja. Amen? Halleluja. Amen, aħwa. Kull min jgħid li huwa Kristjan u għadek tgħid imma jien hekk naħseb. Mela int għamil li innifsek Alla u fuq Alla. Kull min jgħid li huwa Kristjan li ġaħad lilu nnifsu x'jaħseb u x'jidillu u x'inhi l-opinjoni tiegħu jew tagħha. Suppost ukoll apparti li ġħad lilek innifsek int qabatt salib. Ħajjer fa' salib. Hekk u imxi warajja. Mhux kull min jgħid Kristjan jistgħmel li jrid u jmur it-triq tiegħu and you can be yourself. No, you have to deny yourself. Għax fejn hemm is-salib hemm il-qawwa tal-Alla. Il-Bibja tgħidlek is-salib huwa l-qawwa tal-Alla. Mhux taħseb inti l-opinjoni tiegħek. X'għandna madwar id-dinja knejjes li saru bejtiet tad-demonju. Kattolċi, Protestanti, Evanġeliċi, hekk imsejħa xi wħud Pentekostali, għaliex? Għax ħlif jikkontinwament jiskużaw il-ħmiġ u jgħidu issa xi xjenza tgħidilnek. Jiġifieri in bniedem daqshekk arroganti u ardit quddiem Alla taħseb li xqal dak ix-xjentist ola minn xi jgħid Kristu. Mhux tab xejn mimlijin demonji. U meta jkun hemm knisja u jiġu fi knisja li mimlija bil-qawwa tal-Alla jibdew jimmanifestaw. Inkluż mexxejja. Meta int għandek mexxejja ta' knejs anke evanġeliċi, ħalli nbellaħ xi wħud minnkom. Li tiġi mexxejja hawnhekk u din ma kienx l-ewwel darba ta' by the way. Tiġi mexxejja hawnhekk u għandha grupp ta' nies tmexxi knisja barra minn Malta li hija mimlija tatu, imliet il-nies oħra bħala b'tatus. Ikkontrollat niesu totalment ġablithom saħħara fuqhom. U mbagħad tiġjaw u tgħid kemm tagħmel break dance għax ix-xjatan jibdew jimmanifestaw ġewwa fija. Tidnejlek għaliex? Għax daw jaħsbu li timxi fil-qdusija fil-biża tal-Alla huwa legaliżmu. Ngħidilkom oħra oħt li qedaw. Komunità Kattolika. Dik kienet evanġeliċika biex intom biex jiena norikom li jiena integru, jiġifieri ma nagħtix differenza dak li hu. Di li semmejtilkom evanġelika. Di li ħansemmilkom kattolika kienet m'għadix grazzi mulej. Tmexxi f'komunità kattolika. Ix-xandar fuq televiżjoni Vanġeliku Kattolku, mhux ta' Kristu Kattolku. Bil-barka tal-lider tgħix fil-ħmiġ fl-adulteru u ż-żina, tiġi u taħseb li, wow, Strella,
Min għanna fi knisja, l-allum, u tispiċċa ta' merroċ ma ta' breakdance għax tibda tinħares mid-demonji. Tidnejlek għalix? Isma, imbilli ta' mal-istess mal-partner għall-life mek. Għattifmu għalix issa? Għax, memx bizat Alla. Memx bizat Alla. U infern da kem l-irqiq tal-ismex juqot ibbeżakom bl-infern u li għatoħx tibza tħabbix rasek. Mandakx għalfej tibza tħabbix rasek, issa la tmur emmek minn filosofoloġija tibda Alla jisambek il-preachings kolla li tlif tijaj. U mbaħt għal kif tispeċakom jirġajda warom l kolla għall-eternita. Parti mill-ġudizzju tijak dak ħajkun. Sawa? Min di kem titkellemek hi? Tidnejlek għalix? Għax il-bnidem li jimxi fil-biża tal-bnidem ipoġġi nazba qoddimu. Imma l-bnidem li għandu l-biża tal-la ma jibza minnha. U ma jiqaf għal-ħadd li tal-ġusi. U l-biża tal-mulej u għal-bidu tal-erf. U min jimxi fil-biża tal-la l-infern jibża minnu. Jekk timxi fil-biża tal-la d-demonji jitwerru meta tasal, mhux meta titkellem xi ħaġa, kif tiġi hemm. Jekk iżomm mill-Alla fi stima għolja li hu kollox għalik. Jekk tiżbalja għax tkun balalu. Huma l-ewwel u indem mhux skuża ħidnub, indem minnu. Inti ftakar li inti suppost qed iġġorr is-salib. U s-salib mhux jittorturak ta' is-salib joqtlok. Joqtol x'taħseb int, x'idillek int. X'inhu l-Albanja joqtlok. Imma jekk inti tmut ma' Kristu, mbagħad tista' tesperjenza l-qawwa tal-qawmin ma' Kristu. U għalhekk ħafna knejjes ma jimxux fil-qawwa tal-min ta' Kristu. Għax għadhom ma nqux is-salib għadhom jagħmlu li jridu huma. Il-bniedem li jimxi fil-biża tal-Alla jixxenna għall-qalb tal-Alla. Ma jfissirx li wasalta jew waslet, imma kull jum jixxenqu li f'kull ma jagħmel mulej irrid noġbok. Irrid nonorak f'kollox. Fejn jidher u fejn ma jidherx. Il-bniedem li jgħix fil-biża tal-Alla, praise and worship team please. U għal-bniedem li t-talba tiegħek kull jum jgħaddi jisimgħuha. Mulej għallimni nħobb dak li tħobbin. Għallimni nħobb dak li tħobbin. Għallimni nobod dak li tobodin. Mux biex nimpressjona lil ħadd. Amen? Dak li huwa importanti għal mulej ikun importanti għalik. Moħkom għaw aħwa. Kristjani, moħkom għaw. Li jina niġi l-fellowship, intom taħsbu li dejjem ikolli għabtid niġi għaw. Intom taħsbu li kiku ma jkollix sibt ikolli għabtid imur nara film mal-familja. Ma taħsibx li intom ikolli għabtid forsi immur 3 tijiem, ximkien 5 tijiem, regolari. Mux darba fis-sena regolari.
Ma taħsbux li intom per eżempju s-sibt fil-axija jew il-ħadd fil-ħodu ħina jew l-erba fil-axija, forsi kolli għabtit immurikla. Imma għaliex jien nagħmlu l-ħin u oħrajn forsi? Għaliex int le? Għaliex inti taħseb li x'taħseb intu aktar importanti minn xejn Alla? Għalhekk. Għaliex ma niġux għat-talb? Għaliex għandek skuża tajba, xogħol, għajja, familja. Għax inti taħseb li x'taħseb inti aktar importanti milli xejn Alla. U fl-aħħar mill-aħħar nindunaw nerġgħu mmorru lura back to square one. Li l-ikbar dnub fid-dinja huwa il-gborija, il-jien. U l-iktar mod li nisa naġob il-Alla hija billi jiena nonoraħ ikolli l-biża tiegħu nżommu fuq stima għolja. Intetta mulej, mela ħanamela. That's it. U mela Alla ma jridekx tkun mal-familja, mhux ovvja. U mela ma jridekx tmur tiekol restorant. U mela ma jridekx tmur tara film sakemm ma jkunx mimli ħmieġ. Imma allura fil-ġurnata tal-mulej mor tara il-vin. Jiena mhux qed nitkellem għal xi eċċezzjonijiet ta'. Imma dawn l-affarijiet Kristjani jagħmluhom regolari. Ġili saqsejlek il-nifsek għaliex jiena ma narax il-qawwa tal-Alla f'ħajti. Mhux għax hemm raġuni. Dak li Alla għandu għalija mhux ukoll li għandu għalik. Dak li Alla kellu għarrejn ħarbonki mhux ukoll dak li għandu għalina. Dak li Alla juża bosta nies li aħna nammiraw mhux istess qawwa mhux istess Kristu nissemmu aħna. X'għamlu dawk li jiena mhux qed nilħaqha. Titngħidlek x'għamlu? They counted the cost. What's more important to me? X'iktar importanti għalija? Ara, Alla jridek tuħu pjaċir, tgawdi, ma mhux kost fejn lilu tirreplejsjah. No. Kemm ma jiġux fellowship għax għajjien, għax għażin, għax m'għandix rajd, għax ma sibx ma minn niġi. Ix-xogħol tmur tissibha ma tmur minn tmur. Kif irnexxilek tmur ix-xogħol? Għax inkella l-boss ikeċċini. Il-boss il-kbir kemm insibu skużi u għal u minn għalina li kollox jgħaddi mal-mulej. The day of reckoning is coming. We will all stand, each one of us, before God. Everyone. It-toys tiegħi li nħobb kollu rmiet ħajsi. Il-karozza sabiħa li qed issuq kollha rmiet ħassi. Il-ristoranti li tmur tħobb tiekol kollha rmiet ħajsiru. X'ħajibqa'? Dak li inti tkun investejt fil-mulej biss. Iridek tuħu pjaċir mulej u tgawdi l-ħajja iva. Għax huwa missier tajjeb. Imma mhux akkost li tieħu xi ħaġa li hija tiegħu. Inti tiegħu. Jiena tiegħu. Kull ma jien tiegħu. Taf li jiena biċċaċaruta biss. Taf li hawn nies. Saħan setra anka kienu qed jipritka. Taf kif telqu jekk ara. That's it. U ġabru għan bieċa ċaruta. That's how valuable this life is. Zero. We are a church called to walk in the supernatural power of God. But we have to be a church that burn with passion for Him. And when they say to you, you're too much, that's because you're not enough. Int wis He. Għax int mintix bizzejiet. Min jaf, forsi l-mulej jażel li jħodni jek li.
Nkompli l-messaġġ. Mbagħad nibatulkom recording. Let me tell you something. Every day I live ready. Kull jum ngħix lest. U jekk nisbalja, mhux ngħid ħa nindem għada. Issa. Imma xorta nħossni ħażin. Il-ħass qatt ma mexxa lil Alla. Jiena nżomm stima l-ogħla fuq xejn Alla. Indem itlob ħafna u tinħaver. Imma anke jekk ma nħossix anke jekk nħossni ħażin. Iva, għax il-ħass ma jagħmel xejn differenza. Maxallah qal jien nimxi bil-fidi. Nimxi bil-biża' Alla li għalek Alla biki. That's it. Amen nawa? Ayan baxxu rasna. One day, you and I, because of that precious blood, we will walk on streets of gold. Xi darba, jina wint, ħanimxi fuq dik it-triq toroq tad-debb. Ħid fit ma' Ġesu u għajjajlek kemm jingburi għalik ibni, kemm jina gburi bik binti. Thank you, Lord. X'importani x'taħseb the times fuqi u out of times u Malta today, tomorrow and yesterday. Xala bibi. X'jaħseb Ġesu biss importani intom mintom xejn zero irrelevanti għal ħajti. Irrelevanti totali. I'm possessed. I'm not a Christian. I am possessed by one bigger than me. Jesus Christ of Nazareth. Ejma xurasna. Fejn inti għadek tamel x'taħseb x'jidillek int, meta jfettillek inti, tħossok tajjeb tiġi meta ma tħossok tajjeb ma tiġix. Taqra l-Bibja meta jfettillek, titlob meta jfettillek, tagħti d-deċma u l-offerta tiegħek meta jfettillek, meta għandek ħafna, jew meta għandek si qed timxi karnali, mhux vera timxix dak li jgħid il-Mullej. Ejja nitolbu aħwa. Tkellem għal-Mullej fejn inti. Mullej għallimni fil-ktib ta' Iżajja 11 vers 2 u 3 jgħidlek l-Ispirtu tal-Alla kien fuqu u l-Ispirtu tal-biża' tal-Alla kien fuqu u hu kien jitaxxaq fil-Mullej qed jgħid tal-Messija. Imma jiena fil-Messija suppost dik għalija wkoll. Fis-Salmi 40 jgħidlek hemm miktub fuqi li l-għaxqa tiegħi hija li jiena nagħmel rida tiegħek. Ħanejlek aħwa. Jekk taħseb li dan huwa prezz soli, ftakar Ġesu ħalla l-ġenna. ċeda kollox għalik, kemm inti, my goodness, importanti. Kemm inti importanti. Biex il-kreatur tal-univers, l-anġli, serafini, l-kerubini immuħ. L-anġli għattu wiċċhom biex ħarsu le. Imut għalik u għalija. My goodness gracious. U jina nibża ngħid il-verità ma jmurx ħarsu li blikraħ. Kemm inti ċib Christianity. Christianity ta' ħabba gozz jekk tiswa daqshekk. Stand up, rise up, shine before the light is taken out. Because there's a day where the light will not shine anymore.
كلم المولاي. علمني مولاي البزة تاعك، علمني نحبك، علمني نمشي في البزة تاع المولاي. ليا ليرف فيرا، ليا الفيدة فيرا. دي الحياة شي دربة خطات دي جسو. ويا كنت تجي في زماني لا تخلينيش نبقى مولاي. اريد نخطف مياك، اريد نكون مملي بالزيت بقبق عشان انا عملتك الاول وقبل كلش في حياتي. علمني جسو نخبطك لتخب انت، نبضك لتبض انت. مش عش نتورور منك، مش انت لولا اللي انت كلش من غيرك شينا. شو عندي من غيرك؟ مش عندي. يمكن مسكين اللي اتولدت من غيرك، احيار عطمة شيت من غيرك عشان دستنتي يوم بات ولا بس الانفيرنو لا ترمدا. جسو أسخن يدلكم والديكم انتم كل ياك تتيد الطلبة من قلبك هيدا ورايا. انت اللي فوق الفيسبوك ويوتيوب تلفزيون ياك تتيدا يقدر مساج مسك ولا عليا ولا أتر امبورتانتي عليك يستيكم يسوي لك جنة وانفير. ايد الطلبة ورايا من قلبك. أبا مسيح ما مشي مخبي قدامك. علمني البزة المولاي، علمني نخابدك لتخاب انت، علمني نبضك لتبط انت، علمني ننراك نرسبتك نظامك في ستيمة الأولى في حياتي. فايت تدخل انت وشتيت انت خدتي خروة irrelevanti. I circostanze da حياتي هما irrelevanti. شيء الشينزا الدنيا الجفرن هو irrelevanti. فايت تدخل انت جسو اغفر لي في كنت جبوري ومملي بيا نفسي عش بنالي الأوبنيوني تياي اكتر important من اللي شتيت انت. اغفر لي جسو. اللو من دونايت لينا كنت تمشي في الجبورية تياي مش فيرا مياك. متى ينا تشخط لي لنفسي شنحسب ينشد اللي ين الأوبنيوني تياي انسيت إذا كله إسا ما يسوى شيء. جسو انت اللي بنت على الخاي شداربا خنمشي مياك في طريق في الجنة في الطريق تدب. شداربا ما بنصير خنخارس لي وجهك من نار منعتي وجهي من حبة الدم طيب بنك جزو. عملني خجيجة النار قد اشتياق مولاي. عملني خجيجة النار قد اشتياق جسو. شيت البني دم شتيت الدنيا وما توتالمنت irrelevanti مولاي قدام لترنتا ما يسوى شيء. داك اللي تيتن بس يسوى وداك اللي تيتن بس يبقى دايم. انت المولاي تياي، انت السلفاتور تياي. مولاي فينينا داية فاتين السخة، فينينا تنسباليا من غير فرسي ما ينا اندونايت في اغفر لي. أعطيني قلب لتخبط بس تستخبيتة قلبك. وأعطيني الجراتسيا اللي وطأ البيانتيك فوق دين الأرض. عجبك بس نستنجيب لك جلوريا مولاي. جراتسي جسو اللي سالفايتني، اللي فديتني، اللي خلصتني من كل حكمة العدو. جراتسي تعالى اللي غسلتني بالدم بريتسوس تياك. امليني بالسبيرتو سانتو. آمين. اللوم نطلبوك مولاي على المالتا واودش كلها. المالتين كلها اللي سيقوا ده المساج مدوار الدنيا. اتفال السبيرتو ده البزة تياك فوقنا. باش نكونوا بخندك الكنيسة مخجة
bin-nar qaddis tiegħek. Itfannar qaddis tiegħek fuq il-Kattolċi mulej, fuq il-Protestanti, l-Evanġeliċi, il-Pentekostali, il-Karizmatiċi, il-Neokatekumenali, dawk kollha li jsejħu ismek mulej huma fejn huma. Itfa' l-Ispirtu tan-nar qaddis tiegħek mulej. U għajjem il-poplu tiegħek mill-mewt. Fisem Ġesu. Fisem Ġesu. Fisem Ġesu. Grazzi Ġesu. Għadu glorja u tifħir. U bħalma qal il-mulej fil-bidu, kważi ngħidha għal kollha min sema u rċieva dal-messaġġ. Ħajtek qatt ma terġa' tkun l-istess iktar. U ħataraw, ħana profetizza fuqkom, ħataraw il-qawwa tal-Alla tiżdied. Qawwa drastika fuq ħajtkom. Għax meta timxi malla, tant timxi b'konfidenza li l-infern jitwerwer fejn tmur int. Is-setat tal-infern ma jivirħux għalik. Mark it, write it. Halleluja. Gloria lil-mulej qaddis. Ejja nqumu bl-ifqa. Il-paċi ma'kom intom tat-televiżjoni, YouTube, Facebook. Għada filgħodu ħankomplu fuq dal-messaġġ. Jekk dal-messaġġ laqtek, xerjaħ, għamillu like. U għarġa mur isimgħu. Komparti minn dik il-Knisja li Kristu ħajaħtaf.